kważi għal xejn. Jew issa jew kif tajt li inti immorru tlaqna. Mela jekk jiena pereżempju għal mod tal-kelma, kif bdejna nitkellmu fuq il-business l-ewwel. Ejja nġibu eżempju b'Mary li għandha business. U di Mary għal mod tal-kelma taħseb illi biss fil-business għax il-business tagħha ma tafdal il-ħadd jagħmel pereżempju l-accounts, ma tafdal ħadd jiftaħu jalaq, ma tafdal ħadd li jitfil ACC tara li għamlet l-accounts li tfit l-ACC li sakreti. Din literalment saret skjava tal-business tagħha. U dan mhux għalfejn jkun business, ta' jista' jkun id-dar. Jekk inti tajt, huwa xi tfal ma nafdomx jekk sakrux il-bieb, huwa tfal ma nafdomx jekk fewx l-ACs qabeħ riġna, jiena rrid nitlaq u noħroġ l-aħħar waħda, inti skjava ta' darek dak huwa stress akkumulat illi inti minkejja li raġuni kienet ġenwina għax tinkwieta. Toħolqu int stess. Toħolqu inti stess qed tissallab. Għandek min? Pereżempju anke avolja Mark semminna it-tifla tiegħu li tmur l-iskola. Avolja jista' jibgħat it-tfal eżempju bil-private għal mod tal-kelma irid iwassalhom bil-forsu. Jista' jkun hemm raġunijiet validi. Imma jien li tat nistress ruħi fit trafik għax jiena wieħed minn dawk in-nies kard illi meta m'għandix kontroll tas-sitwazzjoni, jekk pereżempju maqbut u m'għandix option oħra, nibda nitnervess. Sewa. U x'tagħmel dak in-nervi? Nipprova nagħmel il-box breathing. Tipprova tagħmel il-box breathing? Tagħmel box breathing? Fit trafik x'in tagħmel? Nitgħallem xi ħaġa, nisma' xi ħaġa, imma li kont se ngħidu huwa box breathing aħna wkoll meta nkunu fit-trafik. Għalhekk. U l-punt tiegħi huwa dan illi jekk inti sakemm m'hemmx raġuni vera valida qed toqgħod twassal it-tfal tiegħek l-iskola meta taf illi jista' jmorru bil-van wassalhom ħadd ieħor. Mhux stress żejjed li ta' kuljum inti toqgħod fit-trafik bil-fors? Opinjoni. Deli tal-box breathing. Mhux li tkun fit-trafik jisimak il-Ministru jgħidlek ara idea tajba din Inti ħparit għandi mis-soluzzjoni. Telefonata. Ejma. Insemmu l-Ministru għara. Kemm ħelu. Zamatta Jusuko. Waslu ilu di żgur il-Ministru. Nibdew nġibu